naħdimx, xogħol mhux infittex u impjieg m'għandix. Għax ħin ma nsibx, imma hemm min li ma jifhimnix. Ma nieqaf qatt imma l-xogħol m'hemmx ħlas, x'nilbes hawn ġew lanqas biss nagħti każ. Mal-mejda l-aħħar li npoġġi nkun jien, imma nitaxxaq narana flimkien. Ma nkerker qatt inlest il-qadim minn qalbi kuljum. Ma nafx ħin bdejt u anqas naf kemm fadal li ndum. Psikoloġija jien qatt ma studjajt, biss meta mdejja issibni warajk. ċertifikat ta' tabiba m'għandix, biss meta timrat tarani ndur bik. Jien ma naħdimx imma ma nieqaf qatt, festi m'għandix lanqas issibtu l-ħadd. M'għandix karriera għax ħaddan l-irwol. Jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol. Jien ma naħdimx imma kollox nagħtik. Jekk ma jien xejn jiena kollox għalik. Bejn dal-ħitan ngħix għalik u għażar. Jien ma naħdimx għax jien mara tad-dar. Li f'mandi qatt nibqa' għaddejja marida u minix. Jekk bla aptit qatt ma nistrajkjax union m'għandix. Bonus m'għandix u ma nipprotestax, qatt ma navvanza biss ma jimpurtax. Xogħli bla ebda kundizzjonijiet u jekk għajjejt nibqa' għaddejja fi skiet. Jien ma naħdimx imma ma nieqaf qatt, festi m'għandix lanqas issibtu l-ħadd. M'għandix karriera għax ħaddan l-irwol. Jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol. Jien ma naħdimx imma kollox nagħtik. Jekk ma jien xejn jiena kollox għalik. Bejn dal-ħitan ngħix għalik u għażar. Jien ma naħdimx għax jien mara tad-dar. Jien ma naħdimx imma nixtieq li tapprezzawni aħjar. Ma jimpurtax l-aqwa li naf illi tinsabu kuntenti f'dik dar. Proset hemmhekk tassew lil Karin DeBattista b'dik